Ta' kuljum madwar 30 persuna jużaw dar Nikki Cassar li huwa shelter tal-YMCA fl-Imsida biex matul il-lejl ikollhom saqaf fuq rashom minflok jorqdu barra. Il-YMCA ilha topera f'pajjiżna għal snin twal wara li żagħżugħ li esperjenza l-ħidma ta' din l-għaqda mhux governattiva fl-Iskozja iddeċida li jintroduċi din l-idea f'pajjiżna. Net News tkellem ma' Anthony Camilleri, kap eżekuttiv ta' YMCA Malta, li jispjega kif il-YMCA sfortunatament ikollha tirrifjuta t-talbiet għall-għajnuna minħabba nuqqas ta' spazju. Kuljum il-YMCA tirċievi aktar minn 5 referrals. Meta ngħidu referrals jiġifieri każijiet li jingħaddu lilna biex naraw jekk aħna nistgħux naċċettawhom jew le. Però meta inti għandek 30 persuna, 30 sodda ikollna nirrifjutaw il-każijiet li aħna nirċievu. Jispjega li minn barra dawn il-persuni, il-YMCA toffri servizz ukoll mill-belt fejn persuni li ma jkunx fadal spazju għand il-YMCA fejn jorqdu jibqgħu jiġu segwiti mill-professjonisti. Jiddikjara li matul ix-xitwa l-ammont ta' każi jiżdied sew. Minħabba nuqqas ta' spazju illi fix-xitwa jiżdied aktar għaliex l-arja u t-temperatura hemm barra tkun kisħa allura n-nies ma jkunux jistgħu jorqdu aktar barra u aktar jirrikorru lejn shelters bħal tagħna. Biex tkun tista' ssostni l-ħidma tagħha u tifdi l-ispejjeż, il-YMCA torganizza diversi attivitajiet biex tiġbor il-fondi u tkompli għaddejja. Fost l-oħrajn fl-aħħar jiem il-YMCA tellet bażar li f'temp ta' ftit sigħat biss, grazzi għal konkurrenza tal-pubbliku imbieħ dak kollu li kien hemm għad-dispożizzjoni. Grazzi għal attivitajiet simili, il-YMCA tkun tista' ssostni wkoll diversi servizzi oħra li ma jinkludux biss akkomodazzjoni għal min jispiċċa bla saqaf fuq rasu. Naħdmu maż-żgħażagħ u għal dal-aħħar sentejn ukoll noffru terapija u counseling lil nies li huma vulnerabbli. Matul dan il-miliet il-ħidma tal-YMCA qed tiffoka b'mod partikolari biex issostni u tkompli ssaħħaħ il-ħidma mix-shelter tal-Imsida li ma' shelter joffri tama lil diversi familji.